B'investiment ta' 8 miljun euro ġiet inawgurata sistema ġdida tal-informatika fit-torri tal-kontroll tal-ajru fl-ajruport. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi flimkien maċ-Chairman tal-Malta Air Traffic Services il-Maġġur Tony Abela intqal kif din is-sistema state of the art se żżid l-effiċjenza għax tinkludi fost oħrajn teknoloġija moderna li se jkollha aktar kontroll fuq l-ajruplani u t-traffiku tal-avjazzjoni. Il-Maġġur Abela qal li l-aħħar investiment kien sar fl-1994. Pero s-sistema li għanna l-lum hija dik li ngħidula fully electronic stripless system, ġifier ma tikteb xejn bħala controller, titlalu l-informazzjoni kollha, barra minn hekk għandha numru ta' safety nets ngħidula, ġifier jekk il-controller ikun qed jagħmel xi ħaġa u jkun hemm anke likely incident li jistgħu dawn jiġu conflicting, is-sistema ittallala għal mill-controller tgħidlu sma' daw iż-żewġ ajruplani ħossibhom ma x'jista' jkun 20 minuta jew nofsi oħra jew si oħra ħajkunu qrib xulxin. Allura huwa kollu warning anke jekk kombinazzjoni kbira li ma jindunax. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-introduzzjoni ta' proċeduri ġodda b'investiment ta' 200,000 euro qed tippermetti ajruplani li jinżlu fit-tieni runway fil-maltemp. Sostna li l-vantaġġi ta' dan l-investiment setgħu jiġu nnutati fl-aħħar maltempata li għamlet fi frar li għadda meta l-ajruport baqa' jaħdem. Il-Ministru Mizzi qal kif fost oħrajn il-pjan tal-Gvern u li l-ajruport ikollu l-istess traffiku ta' dak ta' Gatwick. B'ċertu investiment f'taxiways, f'teknoloġija, f'sensors u affarijiet oħrajn, aħna nistgħu insaħħu l-kapaċità tagħna bħala pajjiż u nilqgħu aktar ajruplani f'pajjiżna. Dan huwa l-futur tagħna u se nkunu qed investu f'dan kollu fis-snin li ġejjin. Apparti minn dan kollu, flimkien mal-Malta International Airport se nkunu qed inkabru it-terminal tal-MIA, se nżidu l-parkeġġ tal-ajruplani permezz ta' biċċart li għaddejna l-airport li se jistgħu jipparkjaw 7 ajruplani oħrajn ġewwa pajjiżna u bekk il-kapaċità tagħna ta' kemm l-ajruplan nistgħu nilqgħu kull siegħa tiżdied. Il-Ministru Mizzi temm jgħid li l-pjan tal-Gvern u li pajjiżna jsir iċ-ċentru tal-avjazzjoni fil-Mediterran. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.